L-Ajruport Internazzjonali ta' Malta kompla jespandi r-rotot tiegħu għal dan is-sajf b'titjiriet diretti lejn Stuttgart fil-Ġermanja u Helsinki il-Finlandja. Fi-stqarrija intqal li filwaqt li Stuttgart hi rotta kompletament ġdida l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, it-titjiriet lejn Helsinki immarkaw ir-ritorn ta' din il-konnessjoni mal-Finlandja, din id-darba mill-linja tal-ajru Norwegian. It-tnedija ta' dawn iż-żewġ rotot ġiet fi żmien impenjattiv għall-Ajruport Malti, hekk kif Mejju laqa' ftit inqas minn 928,000 passiġġier, jiġifieri żieda ta' 8.1% fuq l-istess xahar tal-2024. L-Ajruport irreġistra wkoll seat load factor b'saħħtu ta' 84.9% li jkompli jirrifletti d-domanda b'saħħitha għall-ivvjaġġar minn u lejn Malta. Għat-tieni xahar konsekuttiv ir-Renju Unit żamm postu fuq net tal-lista tal-aktar swieq importanti għall-Ajruport, hekk kif kien responsabbli għal 22.4% tat-traffiku tal-passiġġieri f'Mejju, segwit mill-Italja, il-Ġermanja, il-Polonja u Franza. Bżieda ta' 35.8% fit-traffiku, il-Polonja kien is-suq li l-aktar irreġistrat tkabbir fuq is-sena li għaddiet. Dan kien riżultat ta' żieda fil-frekwenza ta' titjiriet lejn Varsavja flimkien mal-bidu tal-operat mill-linja tal-ajru ġdida. Sa dan it-tant fl-istqarrija ġie mmarkat ukoll li l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta laqa' 8.96 miljun passiġġier fl-2024, jiġifieri tkabbir ta' kważi 15% fuq is-sena ta' qabel. Dan fil-fatt kien riżultat ta' skeda ta' titjiriet b'saħħitha li għaqdet l-Gżejjer Maltin ma' 109 destinazzjonijiet.